Ippruvajt nikkommetti suwiċidju 7 darbiet. Għax ma stajtx nifhem għaliex kelli nibqa' ngħix ħajja bla sens. Żewġi li kien magħżul mill-ġenituri tiegħi kien ateju. Darba fost l-oħrajn, saċerdot Kattoliku kien għallimni 2 linji minn talba li bidluli r-rotta ta' ħajti mill-lejl għan-nar. It-talba kienet tajtek: O Ġesu, jalla li dak kollu li hu int ifur minn ġo fija. Jalla l-ġisem u d-dem għażiż tiegħek ikunu l-ikel u x-xorb tiegħi. Wara li dan is-saċerdot ħabib kien ħalla din id-dinja biex ma rigawdi lil mulej fl-eternità, kien għamel ħbieb miegħi pastor Protestant li rawem fija imħabba l-Bibja. Peress li jiena kont Kattolika mamda fil-Knisja tiegħu jiena ma kontx sodisfatta. Din id-denominazzjoni ma kienitx temmen f'dak li kont nitlob. Jalla l-ġisem u d-dem għażiż tiegħek ikun l-ikel u x-xorb tiegħi. Għalhekk bqajt infittex. Sadattant skoprejt li kelli l-lukemja, flimkien mad-diabete li kienet ilha fuqi għal 20 sena sħaħ. Jiena kont naf li l-uniku mezz li wassalni għal fejqan kien li nsib il-post fejn verament stajt liberalment nirċievi l-ġisem u d-dem għażiż ta' Kristu. Xi ħaġa ġewwa fija kienet qed tgħidli u terġa' tgħidli li kieku kelli nirċievi l-ġisem u d-dem ta' Kristu kont infieq. Jiena dana sibtu fi Knisja Kattolika waqt l-ewwel qudiesa għal fejqan li kont attendejt ma' ħabiba tiegħi. Waqt il-konsagrazzjoni kelli viżjoni ta' ħaruf maqtul fuq l-artal. Kien il-ħaruf talla. Kont naf minn dak il-ħin stess li hemmhekk kien il-post fejn iva stajt nirċievi il-ġisem u d-dem għażiż ta' Kristu. U li hemmhekk kelli nikseb il-fejqan tiegħi. Ġejt mill-qwa fih dan il-Knisja Kattolika f'Mejju tal-1985. Dik is-sena stess, meta ltqajt ma' Father De Grandis, huwa kien qalli li kien hemm bżonn qabel xejn naħfer lil missieri għal ċerti azzjonijiet li kien weġġani bihom meta kont għadni żgħira. Bdejt ngħid regolarment l-att tal-indiema u waqt irtir minn tiegħu jiena ksibt il-fejqan mid-diabete u mill-lukemja. Jiena nirringrazzja l-Alla għat-tieni ċans li tani f'ħajti. Jiena nirringrazzja l-mulej partikolarment talli aċċettani li nirċevih ġewwa fija permezz tal-Ewkaristija. Il-mulej jgħidlek: Ħudu, dan hu ġismi. O mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Amen. Kemm kbira eżisti l-qawwa ta' Ġesu preżenti u ħaj fostna fl-Ewkaristija. Dawk kollha minna li xi darba oħra daqgħu minn din l-esperjenza ta' Kristu, ma s-salmista aħna wkoll nistgħu ngħidu duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. U s-silta tal-Iskrittura li qrajna tista' tagħtina ħafna dawl kif għandna nifhmu l-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija bħala għajn ta' faraġġ f'kull dbatija fil-ħajja tagħna. Naraw li f'din is-silta tal-Iskrittura madwar Ġesu kien hemm folla nies li kollha kienu irossu fuqu jgħidilna sal-luqa. Però b'differenza kien hemm mara li l-Ġesu mhux biss rasset fuqu mal-Ġesu missetu. U Ġesu llum qed jippreżenta lilu nnifsu qudiemna biex aħna naraw f'liema kategorija ta' nies il-ħajja tagħna tinstab illejla. Jekk aħna niex minn dawk li qegħdin orajt madwaru għax aħna familjari tal-Knisja mmorru l-quddies kull nhar ta' Ħadd u forsi kuljum u forsi anke nagħtu xi servizzi ieħor fil-Knisja, qegħdin hemmhekk b'xi mod qegħdin madwaru, b'xi mod qegħdin inrossu fuqu. Però l-mulej tippreżentanna mara
mara li fil-mentalità ludija diġà xi mara diġà hija eskluża xi ftit mis-soċjetà. U mhux hekk biss hija mara marida li kienet marida għal snin twal u għalhekk hija mara fqira wkoll. U Ġesu qed jgħidilna li din il-mara risqet lejh b'mod differenti mill resqet il-folla. Din il-mara ma kienx biss qed hemmhekk tros fuq u ma kienx hemmhekk biss preżenti madwaru, imma risqet lejh b'attitudni ta' fidi. Din il-mara marret tmissu għaliex emminet il-Ġesu kien preżenti hemmhekk kollu kemm hu kompletament għaliha. U hija b'din il-fidi ħuti li aħna il-mulej jridna nersqu lejh fl-Ewkaristija. Iridna nemmnu li hu preżenti hemmhekk ħaj bil-ġisem, bid-dem, bil-ruħ u d-divinità, kollu kemm hu preżenti għalik. Alla magħmul bniedem u preżenti għalik personalment, int minn int, Ġesu qiegħed hemm għalik kuljum fl-Ewkaristija. Kuljum preżenti għalik b'mod personali. U kemm importanti ħuti li aħna ma neħdux familjarità żejda mal-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija. U minn qalbi nix ngħidilkom dan, intom li taħdmu fil-qrib fil-Knisja, intom li taħslu l-Knisja, intom li intom forsi sakristana, aħna reliġjużi u saċerdoti, intom ministri tal-Ewkaristija. Ma neħdux for granted ħuti l-preżenza tiegħu. Ma nkunux bħal dik il-folla li tros fuqu, però hija żvujtjata minn dik il-fidi. Ġesu, hekk il-fida din il-mara jonora b'mod stant sabiħ, għaliex jgħid ħars qawwa ħirġa minnu. Ħuti meta aħna nersqu lejn Ġesu bil-fidi, isu xi ħaġa tfur mill-qalb tiegħu. Dik il-fidi hija dik is-sigriet sabiex il-qawwa li hemm fih tas-sew toħroġ minnu u tmiss il-ħajja tagħna. U meta Ġesu jmiss il-ħajja tagħna fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija, ibiddel il-ħajja tagħna. Ġesu jista' jkun ta' faraġġ għalina għaliex jekk aħna naraw ħajjitna ma tistax titbiddel, jekk aħna naraw li donna fil-ħajja spiritwali tagħna waqafna fl-istess dnub, jekk aħna naraw li relazzjoni tagħna fi żwieġ donna ma tistax tieħu sens, il-qawwa tiegħu fl-Ewkaristija tista' tibdel u tagħmel dan kollu. Ir-ruħ tagħna meta aħna nirċievu lil Ġesu u nersqu lejh bil-fidi, il-mulej jibdel ir-ruħ tagħna, jitrasformana totalment dejjem aktar fih. Ġesu wkoll anke jfejja il-ġisem tagħna. Talba sabiħa li is-saċerdot qabel ma jitqarben, is-saċerdot jitlob għamel din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Propju s-saċerdot jistenna li l-mulejja teħdan il-fejqan. U aħna fl-imkien li nemmnu fl-imkien miegħu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ġesu jista' jkun il-faraġġ tagħna tas-sew. Però ħuti, l-iktar ħaġa importanti li aħna nersqu lejn il-mulej bil-fidi. U kemm hija importanti din ħaġa mo speċjali matul din is-sena Ewkaristika li neda l-Lusija tiegħu l-Papa Ġwanni Pawlu T-tieni. Li aħna nersqu ta' spiss lejn Ġesu fl-Ewkaristija, mhux brutina, imma b'tassew b'deċiżjoni li nemmnu li Ġesu huwa preżenti hemm. U jekk il-fidi tagħna nħossuha dgħajfa u nieqsa, ejjew ma ninkwetawx, għaliex il-fida qabel kollox hija don tal-Ispirtu Santu, u għalhekk jew nitolbu kif talbu l-Apostli mulej kabbar fina l-fidi. Ejna tassew nemmnu ftħinna qalbna u moħħna beraħ għall-preżenza tiegħek fl-Ewkaristija. U hawnhekk nixtieq anke nwassal messaġġ lil dawk minnkom li forsi intom ministri straordinarji u anke ħuti saċerdoti li tkunu qegħdin tqarbnu. Aħna rridu nkunu bħal dawk in-nies illi ħadu il dak il-mifluġ quddiem Ġesu. Il-Evanġelisti jgħidilna meta Ġesu ra l-fidi tagħhom, mhux il-fidi tal-marit, il-fidi tagħhom, Ġesu jfejjaq lill-marit. Ejjew aħna fil-mument li neħdu l-Ewkaristija lill-morda, fil-mument li nkunu din inqarbnu l-persuni, ejjew aħna nemmnu għalihom, ejjew aħna nagħmlu tajjeb għan-nuqqas ta' fidi tal-persuni oħrajn. Ejjew nħallu l-Alla jimlina tant fidi fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija li tkun bissejjed biex tqanqlu biex jagħmel ħwejjeġ kbar mill-Ewkaristija fil-qlub ta' ħafna nies. Fuq kollox kif jgħidilna l-Papa fl-enċiklika li kiteb is-sena fit-2003 Ecclesia Ewkaristija. Ejjew nħarsu lejn il-Madonna bħala l-mara Ewkaristika. Dik il-mara li l-ġisem ta' Ġesu irċivitu hija fil-ġuf tagħha u għalhekk b'xi mod saret l-ewwel tabernaklu jgħidilha. Imma Marija baqgħet temmen f'dan l-istess Ġesu anke meta rat il-ġisem sagrifikat fuq il-Kalvarju.
Ejjew aħna nitolbu l-Madonna wkoll u nħalluha tatina l-fidi tagħha, inħallu l-Marija taqsam magħna il-fidi tagħha f'Ġesu. Inħallu l-Marija tejna naraw l-lem mixbijat tal-ħobs u l-imbit, imma nemnu fil-preżenza ta' Ġesu ħaj fl-Ewkaristija. Uħuti, Ġesu baqa' magħna fl-Ewkaristija, l-ewwel ħaġa sabiex jitwaħħad ħaġa waħda magħna, biex isir ħaġa waħda miegħek. Għaliex? Għaliex l-għaġġ li inti għandek biex tkun maħbuba b'mod infinit. L-għaġġ li inti għandek biex tkun maħbub b'mod li ħadd ma jista' jħobbok. Dak ħadd ma jista' jaqtawlek li f'Ġesu biss. La martek, la żewġek, la wliedek, la l-karriera, la l-ħbieb, ħadd ma jista' jaqtalek fil-profond ta' ruħek l-għaġġa l-imħabba jekk mhux Ġesu stess. U fl-Ewkaristija il-mulej jaqtalek dan l-għaġġ. Però fl-Ewkaristija wkoll aħna wkoll naqtaw l-għaġġ ta' Ġesu li fuq is-salib qalilna għandi l-għaġġ. Ġesu li waċċana l-imħabba tagħna.